F'sena fejn kibret l-attività fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u għalhekk l-użu tal-enerġija, l-ajruport xorta waħda naqqas l-emissjonijiet ta' diossidu karboniku b'169 tunellata. Din hija kisba kbira anke fid-dawn li l-2016 kienet l-iktar sena li laqet nies hekk kif inkiser ir-rekord b'5 miljun passiġġier. Tkellimna ma' Patricia Attar-Darmanin li hija l-Marketing Executive tal-Ajruport. Hija saħqet li l-investiment li sar mill-ajruport fuq għadd ta' pannelli wassal biex isset jiġi ġenerat 4 darbiet aktar enerġija nadifa. Fil-fatt il-proġett beda fl-2010 meta l-ajruport kien investa f'250 panella, iżda kien f'Ottubru tas-sena l-oħra l-investiment ta' 300,000 euro l-ajruport investa f'1072 panella. Attar-Darmanin tatna idea iktar ċara ta' kemm kien kbir it-tnaqqis irreġistrat. Naqqasna fatti dawn l-emissjonijiet bi kważi 170 tunnellata li kellek tipparagunhom ma' kemm joħorġu emissjonijiet minn karozzi jiġu ekwivalenti għal kważi 46 karozza f'sena sħiħa. Attar-Darmanin komplet billi qaltilna kemm dan l-investiment ma ħallix biss ġid ambjentali iżda wkoll jissarraf f'ġid ekonomiku. Huwa ħolqa minn kullana ta' investimenti li waslu biex il-kumpanija tat 60 miljun euro lill-gvern f'salari u benefiċċji. Hija qalet ukoll li dan ir-rapport ħareġ ukoll il-fatt kif l-ajruport matul din is-sena żied l-opportunitajiet ukoll liż-żgħażagħ u l-istudenti. Fuq l-att soċjali rapportajna li l-kumpanija tat opportunità lill-studenti u l-apprentisti ukoll f'forma ta' job shadowing u li flimkien daw jammontaw għal il-fuq minn 2000 sija f'opportunità u esperjenza ta' xogħol hawnhekk. Bis-settur turistiku f'pajjiżna jkompli jsaħħaħ dawn huma riżultati u investimenti l-mistennija jkomplu jikbru tul ix-xhur li ġejjin.